Il-Via Sagra. Nitlu f'ħafna mill-knejjes tagħna u mal-ħitan naraw dik li nsejħula il-Via Sagra, tissejjaħ ukoll il-Via Crucis huma kelmiet bil-Latin, it-triq tas-salib wara kollox. Allura, dawn iġbijat li aħna naraw fil-knejjes tagħna li jkunu 14 huma dawk l-episodji kollha li fihom nistgħu nimmeditaw id-tbatija li għadda minna Ġesu mill-moment li ġie kundannat għal mewt minn Ponzio Pilatu sal-moment li fih ġie mitfun fil-qabar. Ħafna minn dawn l-episodji tal-Via Sagra, triq tas-salib, insibuhom fl-Evanġelji meta għandna ir-rakkont tal-passjoni ta' Ġesu. Hemm ukoll imbagħad stazzjon minnhom li ma nsibuhx fl-Evanġelji imma hija tradizzjoni antika meta nsejħulu l-istazzjon tal-Veronika. Meta dik il-mara marret tixxotta il-wix ta' Ġesu, dak il-miraklu, hija tradizzjoni antika. Mela il-Via Sagra hija lina opportunità qaddisa li l-Knisja tinkoraġġina niċċelebrawha jew privatament dak li jkun waħdu jew inkella bħala komunità nisranija biex aħna niftakru f'dak li għadda Ġesu mument wara l-ieħor. U m'għandniex ninsew ukoll li l-Via Sagra li hija tradizzjoni antika li anke ġejja mill-pellegrinaġġi li l-insara kienu jagħmlu lejn Ġerusalemm tul is-sekli, imma mbagħad kien fl-ewwel nofs tas-seklu 18 li wieħed patri Kapuċin San Leonardo ta' Porto Maurizio li din id-drawwa qaddisa ta' spinta kbira kien l-ewwel nofs tas-seklu 18. U huwa mhux biss għamel u ħeġġeġ din id-drawwa fil-Kolossew ta' Ruma fejn il-papiet daw l-aħħar 50-60 sena immorru biex jiċċelebraw il-Via Sagra nhar il-ġimgħa kbira. Imma San Leonardo ta' Porto Maurizio nafu li għamel madwar l-Italja iktar minn 750 Via Sagra f'ħafna postijiet. Jiġifieri kemm fi knejjes kif ukoll f'postijiet pubbliċi, fit-toroq. Hemm ukoll qed insemmu l-Via Sagra hemm dik li tissejjaħ il-Via Matris, it-triq tal-Omm. Fi dak li għaddiet minnu il-Madonna, id-tbatijiet jew is-seba' duluri tal-Madonna. X'huma s-seba' duluri ta' Marija? L-ewwel dulur huwa meta Ġesu ġie ppreżentat fit-Tempju u xmun, xwejjaħ xmun għalilha li sejf jinfidlek ruħek. It-tieni dulur kien meta Marija u Ġuseppi u tfajjel Ġesu, tarbija Ġesu kellhom jaħarbu malajr lejn l-Eġittu u għexu hemmhekk bħala refuġjati għal tant snin. It-tielet dulur huwa meta Ġesu kellu 12 sena u Ġesu baqa' Ġerusalemm, allura aħna ngħidu li Ġesu intilef. Marija u Ġuseppi ma sabux il-Ġesu u damu 3 jiem ifittxuh kien dulur għalihom. Ir-raba' dulur ta' Marija kien meta Ġesu ġie kundannat għal mewt waqt il-passjoni tiegħu, qabel il-passjoni tiegħu. Il-5 dulur huwa meta Ġesu imut fuq is-salib. Is-6 dulur ta' Marija meta li Ġesu niżluh minn fuq is-salib u poġġuh f'ħoġor ommu. Ġisem mejjed, ġisem ikkalpestat, ġisem imbelġel. U s-7 dulur ta' Marija huwa id-difna ta' Ġesu fil-qabar. Allora meta aħna wkoll nagħmlu l-Via Matris, it-triq ta' Marja, ma nistgħux ukoll aħna ġifieri ma nirriflettux ukoll fuq id-tbatijiet ta' Marija, imma ma ninsewx ukoll il-valur sabiħ u qaddis li niċċelebraw il-Via Sagra ikunu l-opportunità, speċjalment fi żmien tar-Randan jew anke fil-ġimgħat ta' matul is-sena li aħna nimmeditaw dak li Ġesu għadda minnu meta bata, miet u rxoxta għall-maħabba tagħna.